Tixtieq tagħmel kors jew l-eżamijiet tal-SDL standard fuq syllabus il-ġdid, ibbukkja kors issa mat-TCTC, korsijiet jibdew kull xahar, gruppi żgħar u tutors professjonali. L-SDL standard jiġi kwalifikat bħala level 3 mal-Malta Qualifications Framework. Issa ċans, għal aktar informazzjoni ċempel issa fuq 21421-784 jew 5 jew 21820819. Kif ukoll tista' żżur wieħed miċ-ċentri tagħna li jinsabu fil-naxxar, Raħal Ġdid u ġewwa Rebgħa Għawdex.